Sinjuri nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U nfakrukom illi għadna d-dejjen bil-kompetizzjoni tal-isbaħ triq u qed noqorbu ja rebbieħ. Ekku, minn hawn nirringrazzja lis-Sinjur illi tagħna ċans nagħmlu għax qed jaħdem fuq il-garax u dawn huma t-toroq illi baqgħu jilagħbu s'issa. Ħbejnilkom l-aħjar waħda u li dik li ħadd inqala'. Għatlux li biex jaqaf jaħdem. Ejja, ma xi tittamel. Sinjuri ninsabu fit-triq Indri Borċ. Illi sfortunatament ħadħallina l-lum! Ejwa, u jekk il-Ġermaniżi għandhom il-Beethoven. Illi ma kienx jisma' imma kien jagħmel mużika tal-bliħ, aħna l-Maltin kellna lill-Indri Borċ. Indri. Bil-katuba furunetta u tamburli. Indri Borċ kien mill-Belt Valletta, fil-fatt wielet fis-7 ta' Jannar u wara bis-sentej b'disgrazzja tilef il-vista tiegħu ma setax jara, però ma tantx kienet daqsa kbira għaliex avolja ma kienx jara, xorta waħda b'moħħu kien kapaċi jagħmel ħafna affarijiet. Il-ġenituri ta' Indri intebħu illi dan it-tfajjel kellu ġibda kbira lejn il-mużika u meta kien għadu żgħir kienu jindunaw li l-Knisja kien jara fl-istrumenti kollha li kienu qed jindaqqu. Ekku, fil-fatt il-maestru li ħassiebu kien jismu Rull illi għalmu il-flejguta dik li hija l-flawta llum. Iżda mbagħad tallem ukoll il-klarinett li tista' tgħid kien l-istrument li eċċella bih. Issa, Indri it-tajjeb li kellu li tallem id-doq bozz ta' strumenti, imma mhux biss, eżempju l-organi, tallem idoqqu, tallem isewwieq u tallem jarmaħ. Kien ġenju mużikali. Indri kien surmast bravu u kapaċi ħafna li kiteb u kompona ħafna mużika. Imma nistħajilkom tgħidu kif għamel dan jekk hu ma kienx jara. Il-mod ta' kif kien jikteb il-mużika kienet interessanti ħafna. Ta' kellu njama li kien ħaffira bil-lines li jkun hemm fuq il-kodba tal-mużika u mbagħad kien ikollu biċċiet ta' xema ta' daqsijiet differenti boċċi u kien ipoġġihom skont kif jixtieq il-melodija tkun. U mbagħad kien jgħid il ħadd jiġi idoqqielu, jara fejn hemm il-ħażin u finalment jiktebha fuq il-karti u hekk kien jikkomponi l-mużika. Nistgħu ngħidu li kienet sistema ta' braille primittiva. Is-surmast Indri jibqa' famuż għaliex kienu illi waqqaf l-ewwel banet organizzati f'pajjiżna. Fil-fatt moħħu kien dejjem jewden u jaħseb kif jista' jkollna banet organizzati bħal dawk tal-militari, ġifieri li jdoqqu l-istrumenti li normalment issibhom fil-banda militari. Ma' żmien sfortunatament il-banet bdew jgħidu li xulxin banda Indri, bħal speċi li kienet xi offiża għaliex għax kienet l-iktar banda primittiva x'kienet tal-ewwel. Imma fil-verità lil dan Indri Borċ irridu nqisuh bħala pionier ta' di tradizzjoni li għadha magħna sal-lum il-ġurnata. U mhux biss tajjeb li semmejna triq imma misna nkunu nafu ħafna u ħafna iktar Sander. Ekku. Indri Borċ hu meqjus ukoll bħala missier il-banda Maltija u kien involut ukoll fit-twaqqif tal-banda Derowan ta' Ħażebbuċ u l-banda Lil Adam tar-Rabat. U pika li hemm ukoll teżisti li mkienet l-ewwel banda. Min jaf. Għalmen għandu l-kanzunetta. Indri. Ejja l-banda popolari. Sadan it-tanna jgħidulkom biex taraw it-toroq illi fadal biex anke tivvutawlhom jekk tixtiequhom jirbħu. Triq San Franġisk, San Pawl il-Baħar, Triq San Pawl, ir-Rabat, Triq Sant'Anna, il-Furjana, Triq Santwarju, Ħażabbar, Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun.